Is-sibt f'nofsinhar għalaq l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għall-gamim. Ftizzjat qabel għalaq l-istaġun inżilna fl-akwati ta' fuq mir-rieħ fejn hemmhekk iltqajna mal-President tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti Lukas Mikallef li kien qed igawdi l-aħħar sigħat tal-istaġun tal-kaċċa flimkien ma' missieru. Mikallef spjega kif din is-sena it-temp ma kienx wieħed ideali għal kaċċa tal-gamiema, iżda l-kaċċatur xorta waħda kien staġun pożittiv, hekk kif kellhom iċ-ċans igawdu d-delizzju tagħhom u joħorġu għal kaċċa tal-gamiema fir-rebbija wara 6 snin. Dan iż-żmien il-kampanja Maltija sabi ħammen tibda tosserva diversi fenomeni tan-natura għalkemm gemim ma ġiex minħabba wkoll it-tibdil fil-klima li għandna t-temp qisu ħadhom gerfex ukoll, numru ta' kemm ma kenniex imma l-inqas għadna fil-kwiet nosservaw u nammiraw dal-istaġun ferm sabiħ. Il-gvern din is-sena fetaħ l-istaġun għall-kaċċa ristretta għal 1500 gamiema. Luka spjega kif jinżamm rendi kont tal-ammont ta' gamim li jinqabad biex jekk tinqabeż il-kwota jingħalaq l-istaġun b'mod bikri. Obbligati li meta inti taqba' gamima jew sommiena f'dan iż-żmien trid tirrapporta mill-ewwel b'sistema bil-ċempel, free phone jew inkella application fuq smartphones fejn tirreġistra bit instantament. Meta tintlaħaq il-kwota, il-Wild Birds Regulation Unit li huwa regolatur f'dan il-qasam jinforma l-liċenzjati kollha li l-istaġun ikun magħluq kif fil-faġġera propju f'Settembru tas-sena l-oħra. U għatem jgħidinna kif il-kaċċatur huwa l-konservazzjonist tal-ambjent u ma jaqbel qatt mal-qtil ta' speċi protetti minn uħut li m'għandhomx rispett lejn id-delizzju tal-kaċċa u lejn il-komunità. Meta jsir rejat li jista' jħalli wkoll impatt negattiv fuq il-komunità innifisha, aħna kif dejjem tafu għandhom ikkundannajna dik għal jiena mhijiex kaċċa, anzi dawn tip ta' nies aħna ma nisuhomx li huma kaċċaturi meta inti tagħmel rejat li tkun qed tieħu speċi li mhux suppost toħodha f'dan ir-rigward.